kien deċiżjoni bsa ħafna. Naħseb ħadd dik id-deċiżjoni għaliex ma kontx konvint li proġett jirrispetta il-floor to area ratio policy. U t-tieni punt minħabba l-impatt viżiv sostanzjali li ser ikollu anka l-impatt fuq in-nies li jgħixu madwar din id-dawra ta' dan il-proġett. Aħna nirrikonoxxu li f'di żona partikolari ta' Tinje jrid ikun hemm l-iżvilupp. Però dan l-iżvilupp ippjanat ta' 38 solar mingħajr l-istudji, mingħajr l-assessjar ta' sistema ta' drenaġġ, jiġu l-konsulenti jgħidulna illi ħanżidu l-karozzi fil-għaxija kuljum fost il-ġimgħa b'1111 il-karozza fuq ix-xatt. Tinje ħajsir il-high rise mingħajr ma jkun hemm master plan, kontrarjament għal San Ġiljan għax hija żona turistika u hemm interessi ta' min qed jiżviluppa il-lukandi tat-turisti illi hemmhekk skont il-gvern tal-ġurnata hemmhekk hemm bżonn ta' master plan. Imma l-żoni residenzjali f'Tinje m'hemmx bżonn ta' master plan. Dan huwa inaċċettabbli għall-Kunsill. Il-fatt li inti l-Bditorju ħatħalli ħafna open spaces fis-sit, difatti aħna ħanħallu bit-lower design li ġie approvat f'iktar minn 6,000 metru, jiġifieri 6 tmiem ġo Staslima, kollu pedestrianized, landscaped, aċċessibbli għall-pubbliku biex il-pubbliku wkoll jista' jgawdih. Apparti il-fatt ukoll li ħan nirrestaraw il-Villa Drago, u Villa Drago naturalment hija għandha ċerta heritage status, u naħseb ukoll li ħad ikkreaw retail loop bejn il-negozju li hemm il-ferry man-negozju wkoll li hemm il-Meditini Mall.